Uħut mill-kawżi ta' 32 membru tal-Korp tal-Pulizija brabta mal-allegati abbużi minn Pulizija tat-Traffiku huma skedati fil-Qorti tal-Maġistrati għat-tlieta. L-investigazzjoni hi dwar allegat abbuż ta' eluf ta' euro f'sara minn Pulizija tat-Traffiku fejn qed ikun allegat ukoll li kien hemm ġbir ta' flus ta' protezzjoni u miżappropriazzjoni ta' fuel. Huma 4 l-maġistrati li ġew assenjati lilhom dawn il-kawżi fejn se jkunu qegħdin jidhru qudiemhom 8 akkużati kull wieħed. Dawn huma Audrey Demicoli, Rachel Montebello, Ian Farrugia u Marcen Farrugia. Numru ta' pulizija se jkunu qegħdin jiġu akkużati wkoll b'akkużi relatati ma' frodi, kompliċità ta' frodi li għamlu dikjarazzjonijiet folot u kompliċità tal-istess dikjarazzjonijiet. L-allegat abbuż mis-sara kien spiċċa wkoll fuq il-medja internazzjonali fosthom fuq Reuters u New York Times fejn issemma wkoll allegat użu ta' fuel għal vetturi privati tal-uffiċjali tal-Korp. Min barra stejjer ta' eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, fi frar kienu nkixfu wkoll stejjer ta' teddid fuq uffiċjali oħra tal-Pulizija, relazzjonijiet intimi bejn pulizija f'forma ta' tpattija, xibka ta' ħbiberija, ċitazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. Mill-investigazzjoni rriżulta li l-allegati abbużi saru l-aktar fl-2019, iżda hemm oħra li jmorru wkoll aktar lura, saħansitra sa 4 snin.